ma jiddeċidix u ma jweġibx. Il-Prim-Ministru Robert Abela jibqa ma jħuġ deċizjoni aqwa interess tal pajis imbat ma jweġibx għalfejn għet qed jimxi fil-passi tal-perdeċessur tiegħu Joseph Muscat. fl ewwel okkażjoni li fija kien iffaċċjat bil-mistoqsij tal-ġurnalisti wara li naqas li mqari sospendi li Rozjan Kutajjar mill-Grupp Parlamentari Laburista, Abela ma kienx kapaċi jwieġeb dwar l-aġirtijaw stess Fil-fat, kienu diversi l-ġurnalisti li staqsaw l ministru għalix ħass li kellu jżom li deputat kutajjer fil-grupp tijaw. Min kejja l-instabet ħatja mill kumissarju tal-standards fil-ħajja publika. Considering Rosjan Kutajer is being investigated for tax evasion, do you not think she should be suspended from the parliamentary group? Kif Kifinu publikament maru fil-deċizjoni dwara ħatta immedjatament malli ġi publikat il-rapport tal kommissarju dwar il-ħarsin tal-standards fil-ħajja publika fil-sens il-li se tibqa fil-seħ il li kienet mil kariga ta' segretarja parlamentari l-għura fi frar ta' s-sena li għaddit. Bil-Prim-Ministru ma' iwieġibx, aktar ġurnalisti staqsewħ domandi simili. Iżda għabela, għalli jom bla' risposta. Fuq razenku tajjar li kollegatija ma' rrispondejtix jisa sitek jek tħoċ li Rozenko tajjar għanda tibqa fil-grupp parlamentari, mux il-rezenja taħħa mil-kabinet. ħajsir xaħġa biex titqaċat mill grupp parlamentari. ħammur mill d domanda dwar li rġajt għamil dwar Rozenko tajjar, risposta tijaj li tajt l-kollega tijak kienet wahda ċara u għandini nifhem li fim ir il-risposta tijaj għalija. Net News u kol l-tweġiba. din id-darba dwar kif l-azzjoni jew noqqas ta' azzjoni tal-Prim Ministru li l lil pajjiżna jinqala mill-lista l-griża tal-FATF. Iżda anke din id-darba għabela kien skomdu u la klim biex reġa għal darba ħra ma weġibx. Prim Ministru għandi mistoqsija waħda nispera li tweġibha għax sissa mistoqsijiet kollha tal-kollegi tiegħi dwar Rożjan Kutajar, ma weġibthomx. Iż-żamma tar-Rożjan Kutajar fil-grupp parlamentari tal-gvern tijak. Kif setajn eżattament biex ti konvinċi l-FATF li dan huwa għagvern li għandu polisi ta' no nonsens fej jitħlu reati finanzjari u għallura li Malta vera jixir illa li toħroċ minn din il-Greylist. U din il-deċizjoni ħatta wahdek li zomma fil-grupp parlamentari. Grazie. Il-pozizjoni dwar rozjen kutajjar diġa spiegajt ta' darba darbtejn u senkuniet kunijet għattilet darba l-lum. Jekkem xinu qas mill aspett fiskali minna ħataxħa u għetnejtek għal-eċem verżjonijiet li huma konfliġenti li mill-aspet fiskali issa irrit jiddeterminum il komissarju għattaxi jekkem dakin nuqqas. Sorprendenti u koll l-argument tal-Prim Ministru li għalieħ innu għastazzjoni tijaw fil-konfront ta' kutajjar li l-kummissarju għall standards sab li kienet kistri atletika ma ta' maddikjaraċ tħu ta' eluf ta' euro mursaj kollu impatt fuq id-deċizjoni tal-FATF dwar jekk Malta għandix titneħħam il-grey list. Kiena niddistakka kompletament il-kwistjoni id-domanda li saret minna ħatijak. Ija wahda, nsejħu la kapzjuza. għaliex li jinti taqqat żewġ kwistjonijiet li huma kompletament distinti minn xurx. Għabela għet jibqa joħroċon u għarrozjan kutajjar bl-istess mod li bieħ Joseph Muscat baqa salaħħar joħroċon u għal-Konred Mitzifos l-oħrajn. Sadan tantis sal tal mistoqsijiet tal-ġurnalisti ta Robert Abela qed jiddarra sal-lużu tal-kelma tqaċċat fil-konfront ta' Kutajjar. Lilim il kelmat ta' titqaċċat u mhux titqaċċat nipreferi ma nużax dak il-terminoloġija, dak il-vokabolarju. Robert Abela lan asma wieġeb jekk id-deċiżjoni li jżomm lid-deputat Rosjan Kutajjar fil grup tal-Gvern kienx ħada waħdu jew kienx diskussa ma' sħabu l-oħrajn il prim ministru palissa għandu fuq mux bis din il-kwistjoni ta' Rozjan Kutajjar li għallegatament ħadet 46.500 euro u 10.000 euro oħra fi flus li ma dikjaraċ. Iżda l kel ta' ministru sedenti, il-ministru Karmelu Abela, li dwaru għem allegazzjonijiet t-serji ta' involviment f-serqa u għattenta t-taqtil. Deputati jħor li l prim ministru u kol zamma Għandu l-deputat li kien jaf dak li għallegatament kien t-tamel Rozjan Kutajjar jien kastal di Paris, li deputat in kwestjoni spiċċat tajru bil bilġuħ għax firma affidavit li kiex fila għawara. U għandu gvernatur tal-Bank ċentrali Edward Cicluna li u jinsab suġġetta inkjesta.